Il-Korp tal-Pulizija flimkien mal-Ministeru għall-Intern ħabbru investiment ġdid f'forma ta' simulatur avvanzat li jħareġ lill-Pulizija dwar sitwazzjonijiet ta' vjolenza domestika, simulatur li sewa madwar 115,000 euro. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Takandja ġie spjegat kif permezz ta' dan is-simulatur li jaħdem b'realtà virtwali l-uffiċjali tal-Pulizija ser ikunu issa fiż-żarbun ta' tifla li qed tara lill-omma u l-missiera jiġġieldu. L-Ispettur Silvana Gafa li tmexxi t-taqsima tal-appoġġ għal vittmi fih dan il-Korp tal-Pulizija spjegat kif dan sejn lill-Pulizija li jitrattaw dawn il-każijiet sabiex ikunu aktar sensittivi mal-vittmi tal-vjolenza domestika. Fejn jitlu tfal speċjalment huwa importanti li l-Pulizija jifhmu aktar xi trauma tħalli fuq it-tfal li inti qed tara dak kollox għaddej minn quddiemek, però ma tista' tagħmel xejn dwaru, ħlief li tara u tisma' dak li jkun għaddej. Preżenti għal konferenza attenda wkoll il-Kummissarju tal-Pulizija Sur Angelo Gafa hekk kif spjega li matul l-ewwel nofs ta' din is-sena ġew irrappurtati 618 ir-rapport ta' vjolenza domestika, żieda ta' 15% fuq is-sena li għaddiet. B'hekk biex ikompli indirizza din il-pjaga soċjali, il-Kummissarju Gafa spjega kif il-Korp issa ser ikun f'kuntatt ma' aġenziji tal-Gvern u anke l-qorti sabiex dawk li nstabu ħati ta' vjolenza domestika jagħmlu użu minn dan is-simulatur. Nidħlu f'kuntatt ma' aġenziji oħra tal-Gvern, anke ma' qrati, ħalli nurruhom dan il-simulator u allura l-antan huwa li bħalma rridu nbidlu l-attitudni tal-Pulizija fuq kollox inbidlu l-attitudni ta' daw il-perpetrators tal-vjolenza domestika. Il-Ministru Byron Camilleri spjega kif dan it-tisħiħ kontra l-vjolenza domestika fih dan il-Korp tal-Pulizija se jara wkoll li jkun hemm tolleranza żero fuq uffiċjali ta' korp li ma jurux simpatija ma' vittmi tal-vjolenza domestika. Camilleri spjega kif il-Korp tal-Pulizija qed isaħħaħ ir-riżors uman kontra din il-pjega soċjali. Fil-fatt spjega kif ser titwaqqaf taqsima speċifika għal dan il-għan. Meta vittma tmur fassa tal-Korp tal-Pulizija jew quddiem xi uffiċjali ieħor tal-Korp tal-Pulizija u tgħidlu jew tipprova tieħ xi fhem li hija vittma ta' domestic violence, dak l-uffiċjali jew dik l-assa iċċempel jew tikkomunika mal-iskwadra speċjalizzata tiġi għalik fil-post, tieħdok jekk inti m'għandekx transport ġewwa post speċjalizzat u tingħata anke għajnuna speċjalizzati minn professjonisti fejn jidħol anke domestic violence.